Wara l-elezzjoni għal kap nazzjonalista fis-6 ta' Settembru li ġej kollox se jibqa' l-istess. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd fejn ġie rrapportat kif sorsi fid-Dar Ċentrali qalu li Karola Kulina irrifjuta li jiffirma n-nomini kemm ta' Adrian Delija u Alex Borg. Il-kulħadd qalet kif il-maġġoranza tad-deputati nazzjonalisti ffirmaw in-nomina taż-żewġ kandidati bħala sinjal ta' għaqda. Intqal kif anke Beppe Fenekadami ffirma n-nomina ta' Adrian Delija minkejja li bejn it-tnejn għaddejja gwerra sħiħa. Intqal l-azzjoni ta' Kulina li ma jiffirma l-ebda nomina hija turija ċara tal-mod kif jaħsibha u jaġixxi, anke għaliex it-tnejn li huma mhux fil-lista tal-favoriti tiegħu. Karola Kulina jħoss li huwa aktar superabbli minnhom u ma jrid jissottometti ruħu għal ħadd minnhom. Il-Gazzetta nnotat kif l-istorja ta' Karola Kulina fil-partit tibda sa minn età żgħira meta ħadu ta' ġwen ħajħ Richard Kakija Karwana, l-eks kap tas-segretarjat ta' Edi Fenekadami bħala Prim Ministru. Kulina u Kakija Karwana huma ħaġa waħda, intimi politikament u fil-Partit Nazzjonalista kulħadd jibża minn Karol għax jafu li warajh hemm Marsisi. Kompla jingħat is-saħħa ta' Kulina fil-Partit Nazzjonalista spikkat l-aktar minn żmien Simon Busuttil l-hawn fi żmien Busuttil bħala kap. Kulina ħadem biex Chris Said jitneħħa minn Segretarju Ġenerali u minn floku titpoġġa kuġintu Rosettejk li fil-kariga għamlet froġa sħiħa. Wara li Busuttil tilef l-elezzjoni ġenerali Kulina ħadem biex jiġi elett Elix Perici Kalaxxone wara li dan m'għamel xejn u nxteħet ma' Chris Said. Tela Delija u Kulina flimkien ma' Jason Azzopardi u Beppe Fenekadami ħadmu kemm felħu biex iqaċtu ħurnexxielhom. Minfloku poġġew lil Bernard Grek li ma kellux ħila jagħmel aktar minn nofs triq. Taħt it-tmexxija ta' Grek Karola Kulina wera arroganza u kattiverja kbira speċjalment fil-Parlament. B'attakk insensati fuq l-Speaker Anġlu Farrugia bi Grek qatt ma waqaflu fejn ċar li kien jibża minnu. Kulina jġib ukoll l-arja politika tiegħu mill-fatt li ħuħ Robert Kulina in-notar tal-Kurja u li jmexxi r-Repubblika li tinfluwenza l-mod kif jaħseb u jaġixxi l-Partit Nazzjonalista. Issa li tara Grek Kulina tiħejja għal pass li jmiss. L-istess gazzetta kienet diġà rrapportati fit-telli għal kap nazzjonalista jippreferi l-Delija, iżda dan mhux qed jagħmlu għax għandu xi simpatija l Delija, iżda lil Borg jaraħ bħala farsa sħiħa u kontra qalbu għażel il-Delija. Minkejja dan kollu Kulina ma ffirma n-nomina ta' ħadd u bekk bat messaġġ ċar li jkun min ikun kap nazzjonalista wara s-6 ta' Settembru li ġej u kien għadu u sejb għal kap de facto nazzjonalista b'miegħu ikun hemm Beppe Fenekadami li jqis il-Partit Nazzjonalista bħala l-proprjetà tiegħu.